Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li l-Partit Nazzjonalista għandu tim ippreparat biex imexxi magħmul minn persuni b'esperjenza fuq oqsma differenti u oħrajn li qabel kienu jappoġġjaw lill-Partit Laburista. F'attività politika fil-fkura, Dr. Borg qal li l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista huwa mibni fuq 16 pilastru biex jindirizza setturi differenti tal-pajjiż. Dr. Borg qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jindirizza l-loli tal-ħajja għalli Gvern Nazzjonalista ma jqassamx ċekk wieħed imma jagħmel miżuri permanenti fosthom bit-tnaqqis tat-taxxa personali u ma jintaxxax il-kola. Għalli dawn il-miżuri jistgħu jħallu lil familji sa 1200 euro aktar fil-but kull sena. Żied li Gvern Nazzjonalista jelimina t-taxxa tas-suċċessjoni u sostna li din il-miżura hija maħsuba biex iżid il-ġustizzja soċjali. Għalli Gvern Nazzjonalista mhux se jżid taxxi oħra relatati ma' kawża mortis. Il-Kap Nazzjonalista qal ukoll li Amministrazzjoni Nazzjonalista naqqas it-taxxa għal dawk li jaħdmu għal rashom u kumpaniji żgħar u medji biex ikunu jistgħu jinvestu aktar fin-negozji u fil-ħaddiema tagħhom għalli dan huwa mudell ekonomiku li jsaħħaħ l-ekonomija fit-tul. Irrefera l-proposta tal-Partit Nazzjonalista dwar it-trasport tal-massa għalli mingħajr xinxin li Gvern Nazzjonalista jinsab determinat li fl-ewwel 5 snin il-istil jikbar u l-ewwel linja ta' trasport tal-massa taħt l-art. Hawnhekk akkuża lil Partit Laburista li biddel il-pożizzjoni tiegħu dwar il-proġett tat-trasport tal-massa. Dwar il-popolazzjoni l-impatt tal-ħaddiema barranin, Dr. Borg qal li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan biex it-tkabbir tal-popolazzjoni ikun sostenibbli. Refera wkoll għas-settur tas-saħħa għalli fl-aħħar 13 sena s-saħħa kienet storja ta' inkwiet u musical chairs. Temmiet li jekk jingħata l-fiduċja mhux sejjer Kassilja biex jagħmel vendikazzjoni politika imma biex jagħmel il-ġid.